Fit-tieni kwart ta' din is-sena naqsu l-inċidenti ta' traffiku fit-toroq Maltin b'madwar 41% li jfisser li bejn April u Ġunju ta' din is-sena seħew ftit aktar minn 2250 inċident, b'5 minnhom kienu fatali. L-istatistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi wkoll li kien hemm tnaqqis fin-numru ta' persuni feruti kawża ta' dan. It-tnaqqis irreġistrat kien ta' madwar 47% kif kien hemm kollox 225 li mdarbu kawża ta' inċidenti fit-toroq tal-pajjiż meta mqabbel mal-istess xhur tas-sena li għaddiet. Il-persuni li mdarbu f'dawn ix-xhur jammantaw għal 49 persuna li 27 minnhom kienu xufiera, 5 passiġġieri u 17 il-persuna kienu mexjin fit-triq jew ċiklisti. L-istatistika wriet li f'dawn ix-xhur ġie rreġistrat nuqqas ta' fatalità waħda minn dawk tas-sena l-oħra. Il-maġġoranza ta' dawk li weġġew gravi kienu irġiel madwar 80% tal-inċidenti. 3 minn dawk li tilfu ħajjithom kienu wkoll irġiel. Dan filwaqt li l-maġġoranza tal-persuni midruba kellhom bejn is-26 u l-40 sena. L-akbar numru ta' persuni midruba f'inċidenti ta' traffiku kienu f'karozza tal-passiġġieri u dawn ammontaw għal madwar 52% tal-inċidenti. Isegwu warahom kien hemm il-muturi b'36%. Il-ġranet tal-ħamis u t-tlieta kienu l-aktar jiem li fihom indarbu persuni f'inċidenti ta' traffiku, 42 u 36 inċidenti rispettivament. Filwaqt li l-ogħla numru ta' inċidenti ta' traffiku seħħew il-ġimgħa 370 inċident. L-inċidenti seħħew l-aktar bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar b'525 każ u t-3 ta' wara nofsinhar u s-6 ta' filgħaxija b'madwar 500 każ. L-inqas numru ta' inċidenti seħħew bejn it-3 u s-6 ta' filgħodu b'26 każ. Intant Birkirkara kienet l-aktar lokalità li fiha seħħew inċidenti ta' traffiku li ammontaw għal kważi 200 każ, wara jasegwew ħal-Qormi u l-Marsa. 6 mill-lokalitajiet li fihom seħħew l-anqas numru ta' inċidenti huma f'Għawdex.